Żagħżugħ ta' 18-il sena mill-Gargur u li jaħdem bħala uffiċjal tas-sigurtà tressaq il-qorti akkużat li kkorrompa tfajla ta' 13-il sena u li kellu x'jaqsam magħha sesswalment. Il-ġuvnot kien akkużat fost l-oħrajn li juża ġeċċ elettroniku sabiex iltaqa' mal-minorenni bil-ħsieb li jwettaq reat kif ukoll li kellu ritratti kompromettenti tagħha. Fil-qorti nstema li l-investigazzjoni dwar il-każ bdiet meta ommi tfajla għamlet rapport fl-assa tal-Pulizija ta' Birkirkara wara li skopriet li fil-mobile ta' binta kien hemm ċertu messaġġi li juru li hija kellha relazzjoni sesswali mal-akkużat. Sussegwentament meta l-pulizija tkellmu mat-tifla, din qaltilhom li kienet iltaqgħet xi 4 darbiet mal-ġuvni u li kienu li għallima kif twettaq ċertu affarijiet għaliex hi ma kienet taf xejn. Hija saħqet li jeddida li jekk ma tagħmilx kif qalilha kien ser ixerret ir-ritratti kompromettenti li kien ħadilha. Filwaqt li żagħżugħ ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih, id-difiża talbet il-ħelsien mill-arrest hekk kif l-akkużat ta' 18-il sena kien min għalih li kien qed ikellem lil tfajla ta' 17 mentri fil-verità kellha biss 13-il sena. Madankollu l-prosekuzzjoni insistiet li l-akkużat kien konxju kemm kellha żmien waqt li kien imur jiltaqa' magħha fil-brejk tax-xogħol, hekk kif il-minuri kienet toqgħod 5 minuti biss il-bogħod minn fejn kien jaħdem. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Natasha Galja Xiberras wara li kkunsidrat in-natura tar-reat u l-possibilità ta' intħil fil-provi ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest. Id-difiża talbet lill-qorti biex l-imputat jinżamm fil-faċilità Yours u l-qorti leqet it-talba. Il-qorti ordnat ukoll divjed fuq l-ismijiet. Dwyer William Edward, Amerikan ta' 63 sena, tressaq il-qorti akkużat li nqabad fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fil-pussess ta' munizzjon u parti minn arma tan-nar mingħajr liċenzja tal-Kummissarju tal-Pulizija. Huwa ġie mixli wkoll b'importazzjoni illegali ta' din il-parti tal-arma tan-nar u ta' dan il-munizzjon. Fil-qorti l-ispettur Silvio Magro qal li dawn instabu waqt il-proċess ta' screening li jsir fl-ajruport u li l-akkużat ikkopera mal-Pulizija. Permezz tal-avukat difensur Lucio Xriħa, l-akkużat wieġeb li huwa ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti kkundannatu għal 6 xhur ħabs sospiżi għal 2.